F'dawn l-aħħar 4 snin kienet irreġistrata żieda fl-impjiegi akbar minn dik fil-15-il sena ta' qabel meħuda flimkien. Skont statistika tal-NSO sa' Novembru tas-sena l-oħra, in-numru ta' nies jaħdmu full-time tela l 184,288 persuna li jfisser li mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 28,876 b'impjieg full-time. Tul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti tkabbir kien biss ta' 11,250 impjegat full-time li jfisser li f'4 snin l-impjiegi żdiedu b'aktar milli żdiedu fit-3 leġislaturi ta' qabel. Taħdin l-amministrazzjoni kuljum żdiedu 21 l-impjieg full-time. Din hija 3 darbiet ir-rata ta' ħolqien ta' xogħol osservata matul l-amministrazzjoni preċedenti. Mill-bidu ta' dan il-gvern kien hemm żieda ta' 25,188 persuna full-time mas-settur privat li jfisser li 9 minn kull 10 impjiegi ġdid ġew ikkreati fis-settur privat. Fis-stqarrija l-gvern qal li dan imur għal kollox kontra l-istqarrijiet tal-oppożizzjoni li t-titjib fil-qasam tal-impjiegi ġej mis-settur pubbliku. Tant l-impjiegi fis-settur pubbliku llum huma 24.5% tal-impjiegi kollha full-time, meta fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti dawn kienu 27%. Fost l-aktar li gawdew mit-titjib fis-suq tax-xogħol kien hemm l-awċin, fejn kien hemm żieda ta' aktar minn 1500 impjieg full-time. Dan tkabbir huwa diġà doppju ta' żieda li kien hemm f'din il-gżira matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti.